Nofs il-poplu Malti m'għandux is-serħan tal-moħħ li l-awtoritajiet u l-pulizija qegħdin jiġġieldu l-korruzzjoni u l-ħasil tal-flus. F'istqarrija l-Partit Nazzjonalista sostna li huwa ppreokkupat bir-riżultat fqir li ġabet Malta fl-istħarriġ tal-Kummissjoni Ewropea illi juri dan b'mod ċar. Il-Partit Nazzjonalista jinnota b'dispjaċir li Malta hija waħda mill-uniċi 5 pajjiżi li kellhom tnaqqis f'dawn iż-żewġ oqsma. Fl-aħħar sentej biss il-fiduċja fl-awtoritajiet biex jiġġieldu l-korruzzjoni weqgħet b'6% filwaqt li l-fiduċja biex dawn jikkumbattu l-ħasil tal-flus niżlet b'5%. Fiż-żewġ każi pajjiżna kien it-tieni l-aktar li mar lura minn fost il-pajjiżi kollha. Dan filwaqt li l-medja ta' 28 membru tal-Unjoni Ewropea irreġistraw titjib. Il-Partit Nazzjonalista fl-istqarrija qal li jinsab imħasseb li l-poplu qed jitlef il-fiduċja fl-istituzzjonijiet tal-pajjiż li jridu jipproteġuh. Il-Partit Nazzjonalista appella lill-Gvern biex ma jħallix li l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna ikomplu jitnawru.